Il-Ministru Owen Bonnici mhux talli ma rrapportax lill-Pulizija meta sar jaf bil-każi ta' fastidju sesswali fl-orkestra, iżda issa jidher illi lanqas biss indenja ruħu jkellem lil min kien responsabbli mill-impjegati f'din l-entità. Meta mistoqsi minn Net News jekk kellimx lil kap eżekuttiv tal-Orkestra Filarmonika Nazzjonali Sigmund Mifsud malli sar jaf bil-każ fejn l-istess orkestra, il-Ministru evita kollox milli jwieġeb din id-domanda. Fil-jiem li għaddew Owen Bonnici konferma li huwa ma rrapportax lill-Pulizija iżda kien kellem lill-Kummissarju dwar il-vjolenza bbażi tal-ġeneru u l-vjolenza domestika Audrey Frigieri bil-Ministru jgħidilna li kien ċar biżżejjed fit-tweġibiet tiegħu. Ma ħassejtx id-dmir illi tara x'seħħ x'ġara jew inkella x'għamel il-kap eżekuttiv. Fuq dan il-punt diġà rispondej diversi drabi qegħdin niġu mistoqsija l-istess domandi over and over again, tajt ir-risposti kollha. Dwar din għax kien hemm kap eżekuttiv illi allegatament kien qiegħed jipprova jostor. Fuq dawn it-tip ta' domandi ġew weġibthom diversi drabi fil-Parlament, weġibt lil Net News, weġibt ukoll f'dibattiti li kellna, weġibt diversi drabi kont ċar biżżejjed. Mistoqsija għalfejn il-vittma tħallit 3 snin sħaħ f'din is-sitwazzjoni sakemm saħansitra spiċċat kellha titlaq mill-impjeg tagħha, Bonnici saħaq li issa dejn proċeduri fil-qorti. Għamlet 3 snin tajtil ta' fuqha. Ara, fuq din il-kwestjoni li kemm semmejt, hemm proċeduri għaddejjin il-qorti. Ġifieri l-importanti huwa li nħallu il-proċeduri li hemm fil-qorti fil-konfront tas-CEO Sigmund Mifsud jieħdu l-perkors tagħhom. Filwaqt li insista illi huwa jidhirlu illi mexa korrettament fid-deċiżjonijiet illi ħa. Marret tirrapporta lil ta' fuqha, ġifieri u inti meta mbagħad kelmitek ma ħassejtx ħtieġa li tkellmu lil ta' fuqha biex tara x'ġara jew inkella tmur tirrapporta l-Pulizija x'dik id-domanda u mbagħad isek qed iddur mal-lowd. Permetti li jiena imxejt korrettament. Wara sensiela ta' domandi, Owen Bonnici konferma li malli waslitlu l-informazzjoni dwar dan l-abbuż serju mhux talli ma kellimx lill-Pulizija sabiex jinvestigaw minnu fih iżda lanqas biss ħaħsib illi kellem lil-kap eżekuttiv tal-orkestra dan fost tentattivi ta' interruzzjoni min-naħa taċ-ċermen tal-Aġenzija Kulturali għall-Belt Valletta Jason McAuliffe. Kellimtux jiġifieri lil ta' fuqha? Narġa' ngħid jiena irreferejt lill-Kummissarju għall-ġlieda kontra l-vjolenza domestika u kontra l-vjolenza bbażi tal-ġeneru. Rabta ma' dan il-każ għaddejjin proċeduri fil-qorti fejn filwaqt li hemm persuna li ammettiet li wetqet fastidju sesswali fuq din l-impjegata li ma ħadd jingħata sentenza sospiża, il-kap eżekuttiv tal-orkestra l-eks kandidat laburista Sigmund Mifsud jinsab barra fuq pleċċ akkużat illi ipprova jostor il-każ.